Nisselmu l-kom nil-qawkom għal-program miħor xiqrajtna l-axar mil-Biblioteka Nazzjonali fil-Belt Valletta, l-lum sejlaqqana ma' Simon Ingwanez. Simon hija poeta, traduttriċi u strategista fil-qasam tal-arti u l-komunitajiet. Hija l-awtriċi ta' Water, Fire, Earth and Die, kif ukoll ta' Ftit Mara, Ftit Tifla, u l-ko-awtriċi ta' 7 Poets, 4 Days, 1 Book. Il-poeziji tagħha ġew tradotti għal diversi lingwi u nqraw f'bosta festivals internazzjonali. Allura Simon, tgħidilna ftit rajt dan l-aħħar? Mela, fost żewġ pubblikazzjonijiet illi rajt dan l-aħħar kien hemm ktieb għat-tfal li jismu The Heart and the Bottle tal-kittieb prolifiku Oliver Jeffers. Jiena fil-fatt qatt għandi tifla ta' 7 snin u allura nkun qed naqra ħafna xogħlijiet għat-tfal kemm għax jinteressawni immens kif ukoll għaliex l-irwol tagħhom hekk jitlob. Kif ukoll xogħol ieħor illi ġie f'idea dan l-aħħar u li ħadd interess illi naqrah mhuwiex l-għażla naturali tiegħi tas-soltu fil-fatt għax is-soltu iktar miġbuda mill-kitba kontemporanja, ma hija ġabra ta' novelli ta' Giuseppe Bonnici. Giuseppe Bonnici fil-fatt huwa wieħed mill-klassiċi tal-kitba letterarja bil-Malti. Fil-każ ta' The Heart and the Bottle din l-istorja ħelwa titratta l-istorja ta' din it-tifla illi kienet mimlija entużjażmu għall-ħajja, hija tifla pożittiva ħafna, tirradja ħafna enerġija, li darba waħda jiġrilha xi ħaġa li ġelita tkun naqri iktar kawta u tibda tilbes qalba madwar onqa, qafla madwar onqa sabiex ma titlifix. Sakemm imbagħad baqgħet tħarres u tħares madwarha tiltaqa' ma' tifla oħra iżgħar minnha u li reġgħet poġġieta fuq it-track. Biex ngħidlek poġġieta fuq il-linja iktar pożittiva tal-ħajja. Fil-każ ta' Giuseppe Bonnici in-novelli, dina hija fil-fatt ġabra ta' 11 il-novella miktuba oriġinarjament bil-Malti, kif ukoll novella oħra miktuba oriġinarjament bit-Taljan imma mbagħad tradotta minn Dr. Mark Sammut għal-Malti. Dawna huma xogħlijiet bażikament li jittrattaw karattri, kull novella titratta karattru ċentrali. L-istorja tevolvi madwar karattru wieħed u naraw iċ-ċirkustanzi li jsipruhom il-karattru fihom. Huma novelli romantiċi ħafna, huma novelli wkoll li jiftħu naqra tieqa fuq il-ħajja ta' l-awtur innifsu illi kien tabib u illi kien jiltaqa' ma' ħafna realtajiet illi mhux kulħadd kien ikollu l-opportunità illi jmisshom bidejh fuq bażi ta' kuljum. Giuseppe Bonnici fil-fatt apparti mill-imħabba tiegħu għall-kitba kellu wkoll din in-namra kbira mal-Malti u rid juri l-possibiltajiet, il-potenzjal qawwi tal-ilsin Malti li dak iż-żmien kien għadu ma jintużax bil-mod li jintuża llum u rid juri l-kapaċitajiet, x'nistgħu nagħmlu bil-Malti. Fil-fatt it-tħaddim tiegħu tal-lingwa tal-espressjoni, tal-kelma nnifisa huwa tħaddim interessanti ħafna. Jiġifieri anke għal min forsi l-letteratura mhuwiex il-qasam ewlieni li qiegħed tifittex fil-kitba, hemm ukoll studju interessanti ħafna lingwistiku hawnhekk. Tajjeb, fil-qosor ħafna, hemm xi novella favorita f'ċiex sentenzi? Fost il-novelli, novella tipika ta' dan il-ktieb, il-novella li jiftaħ biha il-ktieb fil-fatt hija ta' din il-mara illi kienet tgħix ħajja kemmxejn avventuruża illi waslita biex sabet ruha f'esperjenza taqsim bil-qalb u din il-mara ddeċidiet illi tnaħħi ħajjita. U naraw l-awtur illi qiegħed jara għaddej il-korteu ta' din il-persuna imbagħad jirrealizza li din fil-fatt kienet imħabba tiegħu ta' żmien twilielu u jassistiha fuq is-sodda tal-mewt. Grazzi ħafna tal-isant magħna dawn iż-żewġ kotba Simon. Aħna nirringrazzjaw lilkom tal-segwejtuna nfakrukom li bejn id-9 u 13 ta' Novembru se jkun hemm il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb ġewwa Dar il-Mediterran għal-konferenzi. Għalhekk ingħaqdu magħna hemmhekk. Sadattant narawkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin.